Festa ta' ġenerożità hekk kienet intitolata l-maratona organizzata mir-radju RTK bris id-Dar tal-Providenza. Maratona li issa saret parti mill-kalendarju ta' kull sena għal dawn l-aħħar 18-il sena. U s-somma li nġabret kienet ta' bilħaq tixet it-titlu tal-maratona bis-somma finali miġbura tkun dik ta' 933,000 euro. Dan l-istazzjon ħalew l-kummenti tad-direttur tad-Dar tal-Providenza Father Martin Mikallef, ġurnata wara il-festa ta' ġenerożità. L-ewwel ringrazzjament imur lill-poplu Malti Wawċi tal-ġenerożità tiegħu, l-awtoritajiet ċivili u reliġjużi li tawna l-appoġġ sħiħ tagħhom u anke b'mod speċjali lill-RTK li kien il-moħħ wara din il-kampanja. Iżda minkejja l-ħidma u l-impenn kollu biex ittellet il-maratona u kienet suċċess jibqa' dejjem l-appell tad-Dar tal-Providenza, dar li fiha mal-100 resident u li tħaddem mal-200 impjegat. Dar tal-Providenza għandna bżonn 3 miljun euro, ġbarna kważi miljun euro l-bieraħ, imma ovvjament il-komplement li jinġabar u għalhekk nitolbu l-pubbliku biex jagħti l-appoġġ tiegħu matul is-sena kollha fil-inizjattivi li jittieħdu anke billi dak li jkun jiġi għati donazzjoni tiegħu hawnhekk ħalli nkomplu il-ħidma tagħna. U fil-fatt isimha magħha Dar tal-Providenza tiddependi fuq il-ġenerożità tal-pubbliku, tant li minkejja d-diffikultajiet kollha din id-dar irnexxielha dejjem tibqa' taħdem fil-qasam tal-persuni b'diżabilità. Il-ġest ġeneruż tal-pubbliku speċjalment muri fil-festa tal-ġenerożità hija xi ħaġa li temozzjona lil ħafna, inkluż lid-direttur stess tad-Dar tal-Providenza. Nħossni kommoss wara din il-fiduċja kbira li l-poplu Malti Wawċi wera mad-Dar tal-Providenza bl-għotjiet ġenerużi tiegħu. Dinna il-ħaġija ta' inkoraġġiment kbir għalina biex inkomplu il-ħidma tagħna sabiex il-persuni b'diżabilità li jgħixu fid-dar nagħtuhom is-saħħa kollha meħtieġa biex jikbru fl-abbiltajiet tagħhom u anke jikbru fl-individwalità u fid-dinjità tagħhom. Waqt il-festa ta' ġenerożità attendew il-President ta' Malta Giorgia Bela, il-Prim Ministru Joseph Muscat, il-Kap tal-Oppożizzjoni Simon Busuttil, l-Arċisqof Paolo Cremona, kif ukoll l-Isqof Awżiljarju Charles Scicluna u x-xandret f'xandira diretta fuq it-3 stazzjonijiet ewlenin.